Ikomplu jiżdiedu n-numri ta' COVID-19 f'pajjiżna. L-ajruport Malti jibqa' miftuħ għal waslit minn Spanja. Il-virus jerġa' ifeċċ f'Mater Dei u miċ-ċentri fejn qed isiru testijiet tal-coronavirus qed jiġi rapportat dewmien biex jingħata appuntament. Fl-aħħar 24 siegħa 7 persuni oħra ttestjaw pożittivi għal COVID-19. Dan fil-waqt li ma kienx hemm individwi li fiequ. Mis-7 pożittivi, 2 huma każi ta' coronavirus li ġew importati minn barra. Dawn il-każi ġodda li sallu m'għadhom qed ikunu ċensurati mill-midja laburista iżidu l-każi attivi għal 34. Minn dawn ma nafux eżattament kemm minnhom jinsabu rikoverati fl-isptarijiet. Iżda kif żvela Net News it-tnejn filgħaxija, wieħed minn dawn il-każi ġodda huwa ta' persuna rikoverat f'Mater Dei fis-sala M3. Dan wassal biex numru ta' tobba u infermiera tpoġġew fuq kwarantina obbligatorja. Bħala prekawzjoni l-M3 ingħalqet għal pazjenti ġodda fil-waqt li dawk il-pazjenti li kienu fis-sala ġew ittestjati kollha. Kif żvela il-virologu Chris Barbara f'intervista ma' Net News, bħalissa rata ta' trasmissjoni tal-virus hija aktar minn wieħed. Wara li f'daqqa waħda rġajna sibna daw il-każijiet u mbagħad f'daqqa waħda 14 il-każ, jiġri issa qabbes il-wieħed żgur. Il-Ministeru tas-Saħħa qal li fl-aħħar 24 siegħa saru ftit aktar minn 1300 swab għalkemm dan l-istazzjon għandu informazzjoni li qed ikun hemm dewmien kbir biex jingħataw appuntamenti għat-testijiet, dewmien li f'xi każi qed idum 4 ijiem. U waqt li qed tiżviluppa din is-sitwazzjoni, fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għadhom qed jaslu turisti minn Spanja. It-tnejn waslu żewġ titjiriet fil-waqt li t-tlieta wara nofsinhar wasal l-ajruplan KM518 tal-Air Malta minn Madrid. Kontrarju għar-Renju Unit, pajjiżna mu jimponi ebda kwarantina għal persuni li ġejjin minn Spanja. Intant fl-aħħar 15 kibret il-kritika għall attivitajiet tal-massa li qed isiru mhux biss parties u marċijiet tal-festa, iżda anke attivitajiet kbar li qed jorganizza l-Gvern stess. Dwar il-festi, il-Knisja f'Malta appellat biex kulħadd josserva b'attenzjoni d-direttivi tas-saħħa. Fi stqarrija l-Knisja fakret illi għal din is-sena qed torganizza l-festa b'qudiesa u pellegrinaġġ biss. Attivitajiet oħra bħalma huma l-marċi mhumiex responsabbiltà tal-Knisja imma tal-entità li torganizzhom u tal-awtorità ċivili li tawtorizzhom, jiġifieri il-Gażini tal-Banda u l-Pulizija. L-aħħar ċifri tal-pandemija juru li din il-ġimgħa diġà kellna 22 każ ġdid ta' coronavirus, sitwazzjoni li ilu ma jkollna bħala sa minn nofs Ġunju.